Mitjum mill-ħatra ta' Bernard Grech bħala kap tal-Partit Nazzjonalista wara elezzjoni interna mimlija intriċċi, l-Oppożizzjoni għadha mingħajr shadow cabinet tal-kap preżenti. Meta One News mar jistaqsil id-deputati nazzjonalisti fejn kienu f'Tassilġ, il-post fejn isiru l-irtigri u li mhux daqstant jagħti filgħajn, deputati nazzjonalisti taw reazzjonijiet differenti fuq deċiżjoni importanti li Bernard Grech għadu ma ħax bħala kap tal-Oppożizzjoni. Sigħat qabel ħadd ieħor, l-ewwel li ħareġ kien l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li inċidentalment ix-shadow cabinet ta' bħalissa huwa dak li kien ħataru. F'Marsa Xlok, Delija li kien diġà rapportat li ma jridx portafoll qal li Bernard Grech ilu ma jkellmu fuq xi rwol hemm għalih fix-shadow cabinet tiegħu. Le ma nafx u inna ma nitkellmu fuq suġġett xhur issa minn ħati għajnak l-insanajn. Sansitra Delija qal li lanqas jaf jekk Bernard Grech hux se jagħmel shadow cabinet. Jekk joffrilek taċċettaħ? L-ewwel ħanara jekk se jsir. Deputati oħra nazzjonalisti u sansitra s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zemmid-Dimek deru maħsuda quddiem din il-mistoqsija u pruvaw jaħarbu minnha. Mitjum wara l-ħatra ta' Bernard Grech tafu jekk hux se jkun hemm ħabbar ix-shadow cabinet il-ġdid tiegħu. Numberkin. Il-prerogativa tiegħu, thank you very much. Għadna ma rajniex il-ħatra ta' shadow cabinet tiegħu, x'taħseb dwar dan? Nirringrazzjakom tal-interess kbir li jidkom tieħdu Kummenti dwar dan? inkollu fil-Partit Nazzjonali. M'għandekx kummenti dwar dan, nagħmellek mistoqsija. Grazzi ħafna tal-interess tagħkom. Imbagħad id-deputat nazzjonalista Mario De Marco batna nistaqsu lil Bernard Grech innifsu dwar jekk hux se jħabbar ix-shadow cabinet tiegħu. Dan fil-waqt li għalkemm ix-shadow cabinet eżistenti ħalli barra numru ta' portafolli importanti bħal innovazzjoni u l-irkupru wara l-pandemija, huwa qal li x-shadow cabinet ta' bħalissa maħtur mill-eks kap Adrian Delija qed jiffunzjona tajjeb. Għaddew mitjum il-ħatra ta' Bernard Grech u għadna ma rajniex il-ħatra ta' shadow cabinet tiegħu. Taf tgħidilna meta se jkun qed iħabbru? Kan saqsi lilu. Għandek shadow cabinet li jiffunzjona. Minati għaw id-deputat nazzjonalista Chris Said li kien fost dawk li mexxa l-kampanja ta' Bernard Grech fl-elezzjoni għal-kap injura għal kollox il-mistoqsijiet ta' One News u minflok beda jara kif se jiżgiċċa u jaħrab milli jwieġeb. Salvo. Ciao, Salvo. Ciao, Salvo. Id-deputat nazzjonalista David Sake ftit kien jinteressa dwar ix-shadow cabinet ta' Bernard Grech jew meta ser iħabbru. Tafx interessani li wara milita Sija sempliċi saqsejtek. dieta u tlift il-kannol tad-deżerta dak biss jinteressani bħalissa. Intant tfaċċa wkoll id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li għadu ma nesiex x'għamel miegħu Bernard Grech wara li ħarġet l-istorja tal-Kamra li ħaf Tel Aviv imħallsa mill-grupp ta' Jorgen Fenech, l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Wara li daħlu lura baxx fil-grupp parlamentari, Jason Azzopardi bi kliemu inċensa lil Bernard Grech. Bernard Grech dejjem għandu raġun.